Ir-riżultat tas-sibt fil-għaxija ġab miegħu reazzjonijiet imħalta. Min esprima kuntentizza u min ma ġabarx il-vot tiegħu biex jgħaddi messaġġ. Illum għandna konferma ċara li Lorenz Gonzi huwa kap tal-Partit Nazzjonalista. Kif issolvit il-problema fil-Parlament? Billi Lorenz Gonzi ġab l-appoġġ tal-maġġoranza stragrandi tal-kunsellira li qed tara hawnhekk, kollha hawnhekk. Iva, issolvit, iva. Riżultat tajjeb ħafna. Issolvit il-problema. Temmu hemm konfidenza assoluta fi tmexxija ta' Dottor Gonzi bħala kap nazzjonalista. Bħala Parlament solvuta. Huwa bħala kap assoluta l-partit. Imma fil-Parlament solvuta. Il-fiduċja tiegħu hija riżolta. Jina naħseb illi dan il-vot il-partit tagħna issaħħaħ u wera tassew xi tfisser it-ħaddim tad-demokrazija. Naħseb illum kellna riżultat ċar li l-kap tal-Partit Nazzjonalista u għal darbohra l-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Jiġri il-problema solvit iva jew le fil-Parlament. Ħankomplu naħdmu biex inġibu l-Malta l-qudiem. Tista' tieni risposta ma' solvit taħseb jew le. Huwa riżultat pożittiv ħafna imma bħala elezzjoni ta' kap tal-partit. Naturalment fil-Parlament issa nistennew il-proċeduri li ħajġu fil-żmien li ġej u l-votazzjonijiet u minn hemm naraw. Oħrajn kienu inqas entużjasti li jitkellmu ma' dan l-istazzjoni. No comment. Ħajitressa issa l-voti ġifieri u no comment, sinjorina, naf li qed tagħmel xogħlok, but no comment. Kif kienu inqas entużjasti wkoll l-eks president tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli u d-deputat Nazzjonalista Jasmine Mulliet li qastienhom milli jivvutaw. Jasmine Mulliet jgħid li ma vvutax għax ma ħassx li dan il-vot kien il-mod kif il-gvern kellu jindirizza l-kwistjonijiet illi qajjem id-deputat Franco De Bono.